Baqgħet mhux stabbilita 100% l-kawża tat-tiġrif tal-ajruplan Metroliner Franċiż li f'Ottubru ta' sentejn ilu ħassat il-ħajja ta' 5 bdoti Franċiżi meta waqaf ftit ta' sekondi wara tluq mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Madankollu l-investigazzjoni wriet li l-ajruplan seta' ġarraf minħabba ħsara teknika li x'aktarx oriġinat minn bidliet speċifiċi tal-ajruplan u nuqqas ta' manutenzjoni xieraq ta' dawn il-bidliet. Dan joħroġ minn rapport uffiċjali tal-investigaturi Franċiżi li tqabdu jinvestigaw it-tiġrif tal-ajruplan. Ir-rapport ta' 68 paġna ra kif malli l-ajruplan laħaq il-150 pied bħal donnu tilef il-kontroll u dar fuq in-naħa tal-lemin tiegħu. Hawnhekk baqa' tila saqoli ta' 240 pied u f'kemm trott salib iġġarraf b'saħħa li ma bħala fi triq ma' ġenb tal-mitjar biswit il-bażi tas-suldati fħal safi. L-esperti sabu żewġ possibiltajiet ewlenin li setgħu waslu għat-tiġrif tal-ajruplan. L-ewwel waħda hija sitwazzjoni fejn setet iġġammjat is-sistema li tassisti l-imnieħer tal-ajruplan biex jitlaq u jinżel. It-tieni sitwazzjoni kienet ħsarat f'sistema li twaqqaf lill-ajruplan milli jitlef il-kontroll waqt li jkun qed jittajjar. L-esperti Franċiżi tal-avjazzjoni li ġew Malta sabiex jinvestigaw dan il-każ spjegaw kif l-ewwel possibilità setet seħħet hekk kif il-pilota kienet jolli l-imnieħer tal-ajruplan waqt li kien qed jinqata' mill-art. Hawnhekk setgħu weħlu jew inqatgħu xi cables li jirregolaw parti mid-demp tal-ajruplan bil-konsegwenza li l-kaptan li kellu 30 sena tilef il-kontroll kollu tad-demp. Ir-rapport sab ukoll l-Stall Avoidance System, sistema li tipprevjeni l-ajruplan milli jitlef il-kontroll waqt li jkun fl-ajru, kienet qed timmarka li kellha xi problemi qabel ma l-ajruplan spiċċa ballun tan-nar. Dan ġie konkluż definittivament minn spezzjoni ta' parti mill-kabina li baqgħet mhux mittiefsa. Din is-sitwazzjoni flimkien ma' nuqqas ta' rispons f'waqtu mill-bdot setet waslet ukoll għal dan l-inċident. Madankollu, ir-rapport innota kif minħabba li fil-passat l-ajruplan kien jintuża l skopijiet militari huwa ma kellux il-kaxxa sewda li tirrekordja l-azzjonijiet kollha tal-makkinarju u l-ekwipaġġ. Minħabba f'hekk, l-esperti setgħu janalizzaw biss it-tiġrif tal-ajruplan u r-raġuni konklusiva kienet kważi impossibbli li tiġi stabbilita. Sabiex waslu għal dawn il-konklużjonijiet, l-esperti esploraw diversi ipoteżi li setgħu waslu għal dan l-inċident traġiku li ħasat il-ħajja tal-5 Franċiżi abbord. Fost dawn l-ipotezi hemm ħsarat minn impatt ma' sfur, żbalji min-naħa tal-kaptan, attentat ta' suwiċidju u problemi fil-magni. Madankollu, wara eżaminazzjoni breqqa tal-filmati u tat-tiġrif, dawn l-ipotezi kollha ġew imwarba. Possibilità oħra li setet ikkawżat dan l-inċident kienet ħsarat fil-bażi ta' high frequency antenna li ġiet installata xi snin ilu. Madankollu, l-esperti kkonkludew ukoll li din is-sitwazzjoni kienet improbabbli. Dan ir-rapport inkluda fih ukoll numru ta' rakkomandazzjonijiet sabiex fil-futur jiġu evitati inċidenti ta' dan it-tip. L-esperti rrimarkaw kif il-piloti għandu jkollhom taħriġ permezz ta' simulator kif joperaw is-sistemi ta' dan l-ajruplan, kif ukoll li għandu jkun hemm sorveljanza aħjar tat-tiswiet li jsiru fuq l-ajruplani bejn il-ġurisdizzjonijiet. Ir-rapport qal ukoll li kull ajruplan għandu jkollu l-kaxxa sewda u rrakkomanda lill-awtoritajiet Maltin sabiex jinvestigaw ir-raġuni għalfejn ma kienx l-operatur mit-torri tal-kontroll li l-ewwel induna b'dan l-inċident li seħħ daqstant qrib l-ajruport.